Mhux talli talilu nnifsu bonus ta' 5 miljun euro, talli għamel dan fis-sena meta l-Vitals fallit u l-konċessjonijiet tagħhom inaddew lil ta' Stewart. U meta ġara hekk, il-gvern għamel żewġ affarijiet. Ippermetta li għax fallew tumuluri jieħu 5 miljuni u ħallewhom jażlu huma min se jidħol minn flokhom wara li fallew. Ippermetta illi għax fallew da tumuluri l-barrani li jirrappreżenta l-barranin u forsi xi interessi oħrajn ukoll jieħu 5 miljuni. U jtuhom il-permess illi jażlu huma lil min idaħħlu minn flokhom wara illi r-riżulta li fallew. Waqt intervista fuq Net FM, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar il-kuntratt tal-isptarijiet. Sptarijiet li meta kienu fidejn il-Maltin kienu jiswewna madwar 3 miljuni fis-sena. Iżda meta tajnihom lil Vitals li suppost kellhom jinvestu 180 miljun, dawn mhux talli ma investew xejn, talli tajnihom il-mijiet tal-miljuni biex m'għamlu assolutament xejn. U mbagħad fallew. Adrian Delija saħaq li dawn l-isptarijiet għandhom jerġgħu jiġu fidejn il-Maltin u li dan is-serq fuq is-saħħa pubblika għandu jieqaf minnu fih. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista illi aħna ma nippermettux is-serq ta' miljun. Il-Partit Nazzjonalista l-pożizzjoni tiegħu illi aħna ma nħallux illi dan il-kuntratt jibqa' dejjem wafquh minnu fih ħalli ma nibqgħux ninsterqu bħala Maltin bħala Awċin, bħala s-settur tas-saħħa, bħala taxpayers u nittolbu neħtieġu li dan il-kuntratt jieqaf minnu fih. Adrian Delija tkellem ukoll dwar it-tkomplija tar-riformi fil-Partit Nazzjonalista li s-sibt kellu assembleja tal-Kunsilliera f'Għawdex propju minn fejn kien qed jagħmel il-kollegament il-kap tal-partit. Saħaq li bir-riformi l-partit mhux biss irid iġeddet l-istatut, iżda aktar il-mentalità ta' politika għan-nies u man-nies. Bħala eżempju, l-kap tal-Partit Nazzjonalista semma kif aktar kmieni deputati u rappreżentanti oħrajn tal-partit kienu mal-bdiewa fil-matab biex jisimgħu il-karba tagħhom dwar il-mod kif il-gvern se joħdilhom l-art li ilhom snin twal jaħdmu. Adrian Delija qal li jurid li l-Partit Nazzjonalista ikun dak il-partit li kull settur iħoss li jista' jirrepreżentahom bl-aħjar mod.